ġimma li għaddi ġrat li ħaġa stramba. Kont qed naħdem is-somma mantinna n-nuk li diffikultà. U jurini ma setax jiftakar somma sempliċi ħafna. Stramba l-biċċa għax is-soltu n-nannu jaħdem somma fradda ta' salib. Seta' ġara. Il-problemi tal-memorja jistgħu jkunu problemi tal-anzjanità, jistgħu jkunu mħabba mart bħal demenzja. Issa hemm ħafna tipi differenti ta' demenzja. L-iktar demenzja komuni hija l-Alzheimer's u din tiġi fuq il-bniedem bil-mod, mhux malajr. Però hemm tipi ta' demenzja li tiġi fuqek malajr, fosthom dik li ngħidu la vascular demenzja, fejn inti hemmhekk li qed jiġri ikun hemm nuqqas ta' ċirkolazzjoni, jiġifieri bħal puplesija fil-moħħ li teffettwa l-parti fejn tiġi storja tal-memorja. U hemmhekk naraw li l-memorja titnaqqas f'salt. Il-kundizzjoni tal-Alzheimer's tolqot l-aktar lil-nies li jkollhom il fuq minn 65 sena. Sa issa jidher li m'hemm l-ebda spjegazzjoni konkreta għaliex titfaċċa din il-kundizzjoni. Iżda li l-kulħadd taffetwa bl-istess mod? L-Alzheimer's hija waħda mit-tipi ta' demenzja. Hemm ħafna tipi ta' demenzja, ma l-Alzheimer's hija l-iktar waħda komuni taffetwa bejn nofs u tliet kwarti tan-nies li jisofru minn demenzja. Issa jekk qed nitkellmu fuq l-Alzheimer's, ħadd effettwa lill-bniedem mod l-istess għax hemm ċertu sintomi li huma l-istess, pereżempju nuqqas ta' memorja, nuqqas ta' vokabolarju, nuqqas ta' attivitajiet ta' kuljum li wieħed jista' jagħmel, però ovvjament kull bniedem għandu l-karattru l-personalità tiegħu, allura jkollok superimposition ta' il-marda li ħakmet il-bniedem u il-karattru il-personalità tal-bniedem. Allura kif tiġi manifestata fil-ħajja ta' kuljum, tiġi manifestata naqra differenti bejn bniedem u ieħor. Illum nisimgħu ħafna dwar kemm importanti l-prevenzjoni. Imma fil-każ tal-Alzheimer's, il-mod kif ngħixu jista' jtaffi xi ftit mis-sintomi jew inkella forsi anke ibjed għal kollox ir-riskju ta' din il-kundizzjoni. Aħna bħala tobba nippruvaw nagħmu lin-nies biex iżommu stil ta' ħajja kemm jista' jkun tajba biex dak li jkun jekk ikollu ċans li taqbdu l-Alzheimer's taqbdu iktar tard jew ma taqbdu xejn. Hemm element ġenetiku tal-Alzheimer's, allura dak ma nistgħux nibdluh, però hemm element ukoll li jiġi mill-istil ta' ħajja tagħna. U l-iktar stil ta' ħajja li nafu li tajba hija li nżommu d-dieta kemm jista' jkun kif ngħidu soltu, innaqsu xi ħmijiet, innaqsu alkohol żejjed li ma npejpux u wkoll nagħmlu eżerċizzju fiżiku. Din dawn huma l-ingredjenti kemm jista' jkun ta' ħajja sana, ġifieri mhux għall-Alzheimer's biss, għal ħajja sana f'kull aspett. Imma jaħdem ukoll biex nipprevenu kemm jista' jkun id-demenzja. Se nagħtukom ftit pariri dwar kif għandkom iġibu ruħkom fil-preżenza ta' persuna bl-Alzheimer's. Importanti li noqogħdu kalmi. Inkellmuhom b'mod normali anke jekk huma ma jagħmlux reazzjoni. U naħdulhom affarijiet li għalihom f'ħajjithom kienu speċjali. Tikka aktar fuq saħtek. Il-popolazzjoni anzjana f'kull pajjiż qiegħda kull ma jmur dejjem tiżdied. U għalhekk importanti l għarfien dwar is-saħħa tal-anzjani tagħna. Kontu tafu li bħalissa huma dwar 500 miljun persuna anzjana fid-dinja, imma sas-sena 2030 il-popolazzjoni anzjana mistennija tilħaq il-980 miljun. Illum il-persuni anzjani qed iħarsu b'mod pożittiv lejn l-iżvilupp fit-teknoloġija. Fil-fatt in-numru ta' anzjani li qed jitgħallmu jużaw il-kompjuter u l-internet qiegħed kull ma jmur dejjem jiżdied. Illum ukoll hawn ħafna aktar edukazzjoni dwar kemm importanti l-eżerċizzju fiżiku għall-anzjani. Dan jgħin biex jitnaqsu problemi fl-għadam, kif ukoll tkun ikkontrollata l-pressjoni għolja. Importanti li l-anzjani jibqgħu aktar attivi ħalli ħajjithom ma taqax f'monotonija li tista' twassal għad-depressjoni. Tikka aktar fuq saħtek nhar it-tnejn.